L-istorja ta' kif in-nanna Biċċa sabet il-maħbub ta' tfulita wara 40 sena tassewija bħal waħda li ssib xi ktieb ta' ħrejja fl-jarha it-tfal. Bħal kif tagħmel kull nhar ta' 2 u 4, in-nanna Biċċa tkun fil-bib tad-dar, tistenna ħerqana l-karozza ħamra iddur minn wara l-kantuniera. In-naputija ħarġet aktar ħerqana mis-soltu u bħal taret fuq in-nanna ixxejjer ċertifikat b'sima imħarbex fuqu. In-naputija rebħet kompetizzjoni ta' tpinġija bl-idea li kienet ta' tan-nanna. L-għallim saqsa wkoll fuq in-nannu Bianchi, iżda t-tifla spjegat kif sfortunatament in-nannu kien ilu snin li mar id-dinja l-oħra. Hekk kif it-tifla kienet tissaqsi fuq kif l-għallim tagħha jaf taqshekk fuq in-nannu, in-nanna bħal dawret id-diskors biss ta' fuq ħaddejha u daħlet ġewwa biex issaħħan li kellha l-ikla ta' flaxija. Il-lejl ma rajfetx, u hekk kif kienet qed tinżal il-parimsielet li tilbesta kuljum, in-nanna ftakret fi spinġija li s-survella Borch jew Vincent van Gogh kif kienet issejjaħ lui, kien pinġiela. Dik, tas-siġar li jżomm mhu jitfit. Kienu preċiżament 40 sena qabel fejn in-nanna kienet iltaqat l-ewwel darba ma' Sur Vincent van Gogh fil-klassi tal-arti. Waqt safru edukattiva mal-istess grupp ġewwa l-Black Forest il-Ġermanja, hekk kif in-nanna Biċċa u s-survella Borch indunaw bil-ġibda li kien hemm bejniethom, il-koppja mxew għar-rashom jammiraw is-siġar kbar mimlija frott, jixxejru malih. Il-weraq jiġru maż-żifa ħelwa li għalkemm kiesħa max-xemx tiżreġ kienet waħda pjaċevoli. Il-koppja sabu ruħu bħal pjazzetta naturali fejn l-art fertili ta' tpost fejn il-koppja setgħu jintelqu jammiraw in-natura sabiħa ta' madwarhom. Hekk kif it-tnejn kienu mixħutin mal-art, Beatrice ta' Dante puntat il-fuq u stqarret kif żewġ siġriet partikolari deru bħal qed iżommu jitfit. Is-safra bħal taret mar-riħ. Kif ġew lura Malta, Beatrice ukoll pinġiet lu tpinġija dik taż-żewġ ta' safar fuq feraq. Iżda ma damux biex bejniethom jitfaxxa kollox fix-xejn. Hekk kif is-sena ta' Ġunju bdiet tagħmel tagħha, u tfal waslu biex jieqfu għall-vaganzi tas-sajf, fodwa minnhom daqqet il-qampina tal-bib ta' barra. Kien il-pustier ben fellow kbir Kannella jistennija. B'ħeffa kbira fetħitu. U sabet it-tpinġija li hija stess kienet għamlet għas-Sur Vella Borch u wittra li tajtek. Aziza Sinjura Beatrice ta' Dante. Dan huwa Vincent van Gogh tiegħek. Li wara tant snin qed jerġa' jitħajjar imur sal-Black Forest biex jaqtar kurzita jekk qatt xi hemm ma safar fuq il-friej. U jekk iż-żewġ siġriet għadhomx iżommu id xulxin. Xi tgħid? Tiġi miegħi! U nanna maret tiktib dulura dak il-ħin stess.